Min jipproduċi programmi ta' ġrajiet kurrenti fuq ix-xandir tal-Istat ġie ordnat mit-tmexxija sabiex jinforma minn ġimagħtejn qabel dwar is-suġġetti li se jkunu qed jitkellmu dwarhom. Sorsi mill-PBS li tkellmu ma' Net News saħħu li jekk se tippjana programm ta' ġrajiet kurrenti minn 15-il jum qabel, isek qed tippjana ġurnata sick leave daqs li kieku kienet jum vaganza. Dan wara li ċ-Chairman ta' xandir tal-Istat Mark Sammut informa lil producers li qabel ma jfasslu l-programm għandhom jinformaw lit-tmexxija b'effett immedjat. Ġi spjegat li l-kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet tax-Xandir tal-Istat Norma Saliba għandha tkun informata bid-dettalji kollha, jiġifieri is-suġġett u l-mistiedna fil-programm. Posta saħħu li issa fil-PBS daħal element qawwi ta' ċensura u li jekk programm ta' ġrajiet kurrenti jkun preparat minn 15-il jum qabel jitlef l-iskop kollu tiegħu. Dan kollu fid-dawl li l-Partit Nazzjonalista ilu diversi ġimgħat jisħaq li x-xandir pubbliku mhux imparzjali u spiċċa jmexxi propaganda sfrenata tal-Gvern tal-Labor. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg saħaq illi l-PBS jinsab maħtuf għal kollox mill-kurituri ta' Kastilja u għaldaqstant il-pubbliku mhux qed jiġi infurmat b'mod ġust u ekwu. Intant tul il-jum ta' tlieta biss waqt il-programm ppreżentat minn Angela Ġus, membru wkoll fl-Eżekuttiv tal-Partit Laburista, għal darb'oħra issoktat il-propaganda favur il-magna tal-Labor din id-darba permezz ta' kandidati laburisti mistiedna fuq il-programm tagħha fosthom Ray Abela u tabib Ġotjen Abela.